Il-ħadd filgħodu saret għall-ewwel darba l-parata tal-miliet madwar it-toroq rabtin bis-sem tal-banda u l-Girl Guides ta' Rabat. Bħala parti mill-istess attività bis-sem ta' diversi annimali u personaġġi bħal ħassiela tal-ħwejjeġ, il-ħaddiet u l-Mastru Daxxa, it-suntir storiku tal-Knisja ta' San Pawl inbidel fi presepju ħaj xempju ta' raħal ta' Betlem fl-epoka ta' 2000 sena ilu. Tsuntir li fuq u ma naqasx il-beħ tal-ħelu tajjeb tal-miliet li rabtin Pawlini u ma tant marufin għalih. Fil-parata it-tfal libsu kostumi tal-miliet fil-waqt li Santa Claus daħal fir-Rabat karozzin. Tkellem iktar dwar l-attività Norbert Ingwanes miż-żgħażagħ rabtin Pawlini. Parata bisfilata ta' sfin, għajkenna l-Jackson's Pipes and Band, il-Girl Guides, fl-imkien li bisfilata ta' sfin bitjab tal-miliet. Fl-axħana l-qob bil-Christmas Father u fil-pjazz tal-parroċċa bisfilata ta' sfin ta' gruppi differenti. U d-nħoġu t-tifla differenti li t-qob iktar iż-żgħażagħ, titella minn għaqda zazuwa, iż-żgħażagħ rabtin Pawlini, nintellaw tifta zazuwa aktar differenti biex iktar indaħlu żgħażagħ fl-element tal-miliet u lejn għaqda tagħna. Il-parata intemmet fuq it-tsuntir tal-parroċċa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.